Il-laqgħa tal-erba' filgħaxija kienet l-ewwel waħda wara wafqa ta' diversi ġimgħat minħabba d-disgwid bejn il-Kunsillera Nazzjonalisti. Il-mod li bih Lorenz Gonzi u Pawlu Borċelivier mexxew id-disgwid intern f'ta' Sliema waslu biex il-ħidma tal-Kunsill Lokali tistaġna u dan jiġduh l-ammont ta' pagamenti, tenders u xogħlijiet oħra importanti għal ta' Sliema illi waqgħu lura. Uħud mix-xogħol li waqa' lura u li anke wassal għal protesti kbar min-naħa ta' residenti beda jiġi diskuss matul il-laqgħa tal-Kunsill. Madankollu anke din il-laqgħa kienet iddominata minn interruzzjonijiet kontinwi min-naħa tal-minoranza nazzjonalista. Fuq rapport, ħaġa morra dak il-rapport xinu, ħaġa morru waraw ukoll la darba it-lista tal-proġett. Ma tek ma kellix għalfejn ġib il-produzzjoni minn għadim xemm rapport, il-rapport mhux minnaħa tal-Kunsill. Ħanitkellem mhux biex ħansu rapport, dak il-flus ġejjin mill-fondi tal-MEPA li kieku, rajt ta' CBS. Issa kidkom tidu tsolvu problema tal-RPZ. Tifhem mhux ħansu. Ma issa l-problema tal-RPZ morru solvejn waħdek, morru intu qed tagħmel pali immur dorna l-kulħadd nitkellmu il-meetings kollha u wara kif tista' taħdem tabla flus. Toqgħod ħares hekk u l-karozzi kulħadd ipaqqa ħansawx iżomm parking affarijiet hekk jinqalgħu. Għalejt li l-affarijiet li qed jiġru u għadhom qed jiġru by the look of it. There's no end. All right, da ilu għaddej sena u nofs step backing. All right, ma jistax ikun inkomplu hekk. Nimissa għablaw ġurnalisti kolla, jridu naw għalix kull għaperti muwaffin, ta' għax, le, għannuqdu għaw ta' rapport xinu. Today was proper evidence that's just not done. Ma x'inhi hekk l-attitudni? Kif? I'm very disappointed, ħafna disappointed. All right. L-affarijiet ilhom għaddejjin u it's always the same people. Il-Kunsillera tal-PN Cyrus Engerer u Julian Gallia opponew u protestaw kważi fuq kollox u anke ħarbtu l-ħidma tal-Kunsill meta dan beda jiddiskuti waħda mill-akbar problemi tal-lokalità, dik tal-parkeġġ. Ħalluna naħlu, aħna tlajna biex ngħaddu n-nista ta' Sliema. Imma hekk ħankomplu hekk ma nistax nagħmlu xejn. Ma jistax ikun. It's impossible to work. Ħanitkellem minn ħanitkellem ma nistax xaqsa, kull għandu xaqsa. Isma' ħja aqbad u nisospendikom bil-barra, x'inhu ħanitkellem sew u nitkellem. Għax daw l-apposta ma l-inżemmu flus. Terġa' tajja tista' vera ħanajlek il-barra, ħatibqa' serbija. Il-punt tiegħek għamiltu u daqshekk. Apposta tagħmel, mur, il-ġurnata xi tħallas. Matul din il-laqgħa l-Kunsiller tal-PN Cyrus Engerer preżenta mozzjoni ta' sfiduċja fis-Sindku biex tiġi diskussa fil-laqgħa li jmiss tal-Kunsill Lokali. Nixtieq nressaq din mozzjoni lis segretarju Eżekuttiv fisem il-Kunsillieri eletti fisem il-Partit Nazzjonalista mir-residenti ta' Sliema. Qegħdin sitta llum il-ġurnata kunsillieri fisem il-Partit Nazzjonalista għax nifhmu li il-Kunsillera Santa Camilleri llum m'għadix tifforma parti mill-Partit Nazzjonalista. Vot ta' sfiduċja fis-Sindku Niki Dimek. Kummenti lil One News wara l-laqgħa Niki Dimek qal jieħud mill-Kunsillera tal-PN qed jagħmlu minn kollox biex il-Kunsill jiġi xogħol. Attitudni jista' jitmexxa l-Kunsill li qed jieħdu ċertu. Naħseb din l-idea tagħhom biex il-Kunsill jiġi xogħol. Il-mozzjoni kontra s-Sindku trid tiġi diskussa sa massimu ta' 10 tiem oħra.